Din is-sena la kellna fatalità u lanqas inċidenti gravi fuq il-baħar brabta mal-operat fuq id-dajjes fost l-oħrajn. Ekspjega d-direttur tal-infurzar Patrick Pollacco kif ta' rendikont tal-attività li kien hemm fuq il-baħar tul il-btajjel tas-sajf. Pollacco spjega żewġ episodji tul dan is-sajf fejn l-awtorità kellha tintervjeni biex tiġi assigurata l-ħajja kemm tas-sidin tal-opri tal-baħar u tal-għawwiema kif ukoll għal speċi li jinqabdu fi xbiki. Diver barranija ħadar kurrent fil-fliegu bej ċirkewa u Kamuna. Intervjenajna u ġiet salvata ħajja, għat insemmilek kas wieħed hekk. Ma neqfux hemm anke minn bżonn ikunu bnedmin. Kemm kellna każi ta' fakruna 2-3 li kienu sibnihom fid-diffikultà jew għajtunna n-nies u morna aħna. Spjega li fl-aħħar snin anki permezz tal-kampanja Il-Baħar ingawduh flimkien, l-għawwiema saru iktar konxji tal-importanza li ma jomux il-barra mid-żona dedikata lihom. Pollacco spjega li tul din is-sena sar investiment kbir f'din l-awtorità fejn żdiedet il-flotta tar-ribs, sar taħriġ estensiv lill-uffiċjali u sar eżerċizzju minn entitajiet oħra biex tkompli tissaħħaħ is-sigurtà fuq il-baħar. Qal li anki minħabba l-pandemija ħafna nies għażlu li jqattaw iktar ħin fil-baħar. U għalhekk kien jeħtieġ li l-awtorità tagħmel aktar spezzjonijiet biex kulħadd ikun prudenti fuq il-baħar. Spezzjonijiet saru kważi 2700 din is-sena. Kważi 70% minnhom kienu in order u da ta' sodisfazzjon kbira għalina. Ninsibu li dak il-persentaġġ li ta' dajjes u sewwieqa li jkunu konformi mal-liġijiet.